Oddio nel tabernacolo, dammi le sinit dall'adorazione tach, oddio nel tabernacolo. Uda awada, dara ze uccuracci, regi nel tabernacolo. Ma nasib xe da gilin għalic et nara, għax kienet ċara. U minn hemmhekk bdew viżjonijiet. Ġimagħtej wara fuq idej għax-xellugija kellha ferita. Ferita li ġiet biex ngħidu hekk mistikament sinjal tas-salib. Jien wara l-istatwa tal-kunvent tal-Madonna bdiet tnixxi d-dehm. U daw l-affarijiet baqgħu sejrin mod speċjali fuq l-istatwa għal iktar minn 8 snin. Dak li qed ngħidilkom jiena llejla mhijiex viżjoni privata, għax hija approvata mill-Isqof Ito ta' dak iż-żmien. L-Isqof li kien preżenti waqt li kien qed jara dawn l-affarijiet u stess qed jeżamina bir-rebqa ta' dak kollu li kien qed jiġri. Fost l-affarijiet, is-Sinjura l-Madonna tat tliet messaġġi. U jien sejjer nitkellem ftit fuq it-tielet messaġġ. Anke l-data 13 ottubru intom li intom divorzi. Ħafna anke ta' Fatima tindunaw u tiftakru dak il-miraklu enormi li sar fi 13 ottubru fejn inti għandek dik ix-xifra mbagħad ta' waħda dik ix-xemx li tinżel u terġa' tnixxef kollha dik il-miraklu li sar quddiem tant eluf ta' nies. Tinsewx il-Vanġelu li qegħdin nisimgħu llum. Intmu. U hekk. Ma qarajtilkomx l-ewwel qari tal-ħadd li ġej. Mill-ktieb tal-profeta Ġona. Fejn Alla jgħid il-ġona mhur u wejt il-poplu tal-Nwe. 40 jum oħra u Nwe tispiċċa. X'kien il-messaġġ ta' 13 ottubru tal-1973 lill-Sister Akita? Ħa naqrolkom il-kliem eżatt parti minnhom. Ħa naqraħulkom bl-Ingliż u mbagħad nispjega ftit. U jibda hekk is-Sinjura tgħidilha. Isma tajjeb dak li jiena sejjer ngħidlek u informa s-superjuri tiegħek. As I told you, if men do not repent and better themselves, the Father will inflict a terrible punishment on all humanity. It will be a punishment greater than the deluge, such as one will never seen before. Fire will fall from the sky and will wipe out a great part of humanity, the good as well as the bad, sparing neither priests nor faithful. The survivors will find themselves so desolate that they will envy the dead. The only arms which will remain for you will be the rosary and the sign left by my son. Qed tgħidin kastik tal-besa kbir iktar mid-dilduvju. U nistħajilkom tgħiduli, imma fadde x'inti tgħidilna. Mela Alla jibgħat il-kastigi. Ħa mmorru ftit fit-Testament l-Antik. Il-poplu ludi għaddejn mill-iskjavitu mill-Eġittu. Tant qed ibgħat. U Alla jixtieq li joħroġ lill-poplu tiegħu.
وبش يعمل دان ويبدا يسأل بالفرعون فرمتس تموسيع نفوهم لاشر كاستيكي ويهد ورا ليخر بش الفرعون يخليه البوكل الأوتي يخرج سيدنا راول هات لي جاي كيف رتبكم ججا في الكتاب تاع البروفيتا جونا فين الله يلو ايدلو اربعين يوم يخور وننوى سسر خربا يسبيغا بلان مساج المادونا شيستا يجري jew sejja jiġi biex inkun eżatt. Parti mill-umanità sejra tispiċċa. Nar sejjer jinżel mis-sema. Tgħid li l-Fatiħa ħad toqgħod beżżana kara xejn. Imma jien xtaqt li dan il-messaġġ noqduh ħalli nifhmu eżattament dak li Ġesu llum qed jgħidilna u f'dan iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu. Ma ninsewx li anke kif Ġesu beda llum il-kien tiegħu. Iż-żmien huwa mitmum. Ħa nispjegalkom ftit. X'i jfisser dan il-kien? Ħafna minnkom intom ġieli sifertu. U inti tkun taf li inti trid issieħer. Taf li l-ajruplan fis-seba' ħajitlaq. Jekk inti ma tkunx hemmhekk fil-ħin, titlef. Titlef dik it-tittija. Ma nafx inti li xrakom u naħseb waqt insemmih hekk, naħseb daw it-tnejn ma l-ewwel għamlu l-esperjenza fl-akru fl-esperjenza tagħhom li aħna darba minnhom ridna nsifru. Fis-seba' jitlaq l-ajruplan. U s-sitta mnobs is-seba' nesinu x'għandna d-dar. U qed nitolbu l-mulej kif ħajrni xina nieħu dejha l-ajruplan. Il-ħaqnieh minn sa fejn ngħidulhom li stejja ġranna, imma l-ħaqnieh. Imma kieku ma l-ħaqniehx, hemm dak il-ħin. Tkun tlifta. Kif suwek qed jgħid, iż-żmien huwa mitmum, waslet il-mument fejn inti tinder. X'nixtieq ngħidilkom? X'nista' ngħid biex nikkonvinċikom iktar kemm hemm bżonn f'dan iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu li tindem. Tafu xi tfisser tindem, ħa ngħidilkom. Mod sempliċi għax intom tifhmuni u ħa nitkellem b'lingwa ftit antik. Jekk inti taqbad il-karozza taċ-ċirkewwa kienet in-numru minn jaf kemm il-darba qbadta jiena. Tajjeb, il-45. 45 niftakar. Meta kont immur nistad fil-ħoduk min kont nitlaq minn Birkin Kara immur il-belt biex hemmhekk naqbad il-karozza taċ-ċirka u ammur nistad. Nista' jiena naqbad is-60 tas-Savoy mhux tas-Savoy kienet is-60. Nista' naqbad is-sitt tas-Savoy jekk jiena rid immur iċ-ċirkewwa. Tiġi tfisser tintem. Biddel it-trina. Inti għadek maċċettajċ fħajtek ir-rida ta' Alla. Għadek maċċettajċ ir-raġel. Maċċettajdux. Tindem tfisser aċċettaħ. Inti għadek il-ġara miġ-ġilda miegħek. U inti lek snin sħaħ ma tkellimiex. Tindem tfisser li inti f'qalbek issa tkellmek xi ewlej jew tkellim, imma minnu f'qalbek inti ħfertilha. Jekk inti tgerger, jekk inti bniedem superf, jekk inti bniedem iffissat fil-vanità. Tgħidu li xi ġifieri toħdu xalikom imma kont qed nara dawk ir-reklam li ġibdu ġwan qabel l-ewwel netfa tkuna ħafna l-abtit għax dejna naraw ikel u dawk qalulek qalulek aħjar ma jibqax iġib dawn ir-reklami dak li kellu tajjeb
هو هذا نقص لنا المكان نعمله خين فوق المانتا تندم في الزر بجي روحك قبل الجزام ديك ديك تريد ايتا تكاس روحك انت ديك ديك في الزر انت تندم اما بيش تندم انت تتمن تتمن الجسوع تتمن الجسوع هو فيرو Akilġi ma li għaddit, smajna dak il-diskors. Dak il-klib eqrajna mill-Evangelju ta' San Juan. Xitriħu. Fejtu qotrab, ejju taraw. Kem ħadna pjaċir il-kommenti ta'ku. Kelmuna fuq, mit inti ettemme bġesu. Indimu għemnu. Fl-Evangelju. Kemma li għanna minn jaffi bil-derba nisma, tafu s-fisser Evangelu, nuntu tafu s-fisser Evangelu. Il-bxara tal-anġi, Evangelium, Engelon, anġi, il-messaċ tal-anġi, il-messaċ tal-sema. Emmenu da' kullu li għalla qed jgħidilna. Dak. U għalla qed jgħidilna b'ħafna affarijiet ma' speċjali bil-kelma tiegħu, imma maċċi kultant jeġa' ifakkanna. Ma nimsewx. Semmejt is-Sister Agnes, 1976 tgħidu hija fadel minn għal-kemmina. Ħammu sente ilu. Fis-6 ta' Ottubru kien il-Ħadd. 2019. Kienet ilha ma tara viżjonijiet. U l-anġlu kustodju jieġa l-kellema l-Sor Agnes. Kella situazzjoni privata ma nafux qale, xqale l-eżatt. Imma mbagħad qalela. Għamlu l-irmit, għamel l-irmit. Tfisser, indem, issa tal-waqt ġejra sirran dan, l-irmit fuq xara klienti tindem. Verament tagħmel penitenza għalhekk biex titlob ir-rosarju ta' reparazzjoni. U hemm min jgħid. Li Sister Agnes l-istorju tagħha ħdejha tafu x'qaltilha. Ma kontx naf li wasal daqshekk żmien, daqshekk fi ferit. Intma u għemna. Hemm kif se jgħid nidem jindem jekk ma jismax. X'għamel Ġesu? X'għamel Ġesu jkun fil-Vanġelu? Waqt li qiegħed jipprieka kulħadd imma fl-istess ħin qiegħed jagħżel ix-xogħod. Għażel is-sajjeta. Il-Pietru, l-Inġil, Drieb, Ġagu, Ġwanni. Għażelhom. Biex ikunu sajjeta tal-kneħin. Biex iresqulu n-nies lejn il-verità. Ġiris u n-nis lejn il-salvazzjoni. M'għandix taħs nitkellem għax illum dejna tardu għallura ħajkolli nikkonkludi hawnhekk. Imma s-sajjed jaf l-istat. Jaf min għawus meta hu l-istaġun tiegħek li bħalissa huwa żmien it-tumbrell. Jaf kif inti għandek tista' tat-tumbrell, jaf kemm għandek toħroġ il-barra, jaf bima veloċità timxi bid-dajsa, u jaf li inti m'intix qed tagħmel sul nara waħda, imma toħroġ ir-rixa b'ħafna żnana. Taf, għax tifhem. Bħal mekk inti sejjer għall-mulet, taf fejn inti ssib il-mulet, taf kif għandek tistgħu, taf x'inhi l-aħjar li xbraħ, il-ħobs jew xi ħadd, taf, għax tifhem. Imma għandna nafu l-istadu għal-mulej. Nafu l-bniedem inti għandik il-kelma f'posta. Biex jirrespu, biex inġallu jaħsad ftit, jinħasad ftit jinġu sensieħ. Edin b'dan iż-żmien tal-pandemija biex ikultant tlifna. Tant aħna mbeżgħajn, tant aħna ħsibna fin-numri, tant aħna ħsibna fil-vaccine, fl-injection li sejrin nieħdu, tlifna. Is-sens. Li dan huwa kollu mument fejn inti tittara fil-ek innifsek. U jiena ngħid, intom
annél tintom genituri. Ma nix edin konu konvinċenti, lejn il-fattara. Dik il-kelma li għandin ejdilom fuq il-rub tijak. Ma nistax minn hawnhekk ma semmejx il-waħda li mietet f'dan l-aħħar. Lucia Falso kienet torganizza ħafna tħarġi li ma nagħna magħha. Dik il-konvinzjoni tagħmel lil kollox. Mhux tista' tagħmlejdi mela kienet toru u laqas sis waħda minnha. Imma kemm kienet tħabbrek biex tistat. Kemm kienet taf tistat. Kemm kienet tnissib għal tal-poplu. U jiena qed indugu dinja għal mistoqsija li se ngħidlilkom. Ejja tistallu l-murej. Ejja tabadlu wħud. Ejja tressallu nies leħ. Jew jisna tajna qalbna. Qod inħolli kollox għaddej. Ejja tnejn il-verità. Ejja niftaħ għajnejn in-nebutijiet. Nitilfu l-fidi li qed jgħixu ħajja morali. Ma għet n-nimsa, għax jabżu fuq u jeddu li jinti u jinti l-antika u jinti xed id-dajdinna. Bejnietna. Għet ifitta ġissajieta, ġesu. U ma jisibx. U ma jisibx. Għet ifitta xlilek l-lom u għet isajjaħ lilek. Ejja, ħana minn minnek. Sajjed, tal-bnedmi. Jien ma nafx kif dunġwan il-laħaq ma kollox, għadni kemm rajtu diħel hawnhekk bil-platt tal-ikel joffrilna, dunġwan ikompli ma kollox. Verament nammirah, tajjeb, imma aħna lissa ħajkonna nistennew ftit jispiċċa l-programm biex innaqru minn dak il-platt li ġabilna. Mhux hekk dunġwan, ikonna nistennew ftit. Referejt għall-takita, aqraw, fiċċu, sibu. Our Lady of Takita, Japan. Aqraw, kunu informati dak li qed tibgħat ilna s-sema permezz tas-Sinjura dak kollu li qed jiġri. Sfortunatament mhux dejjem nagħtu każhom. Tinsew ċemplonna, kellmuna, imma l-mistoqsija tiegħi llum hija inti qed tista' tal-mulej. Ejjed tistat, għandek qasba tajba u r-ril tajjeb qiegħed jaħdem tajjeb ħataqbadlu l-ħut. Tinsewx li meta ċemplu baxxu dejjem is-set tat-television baxxuh u kellmuna fuq it-telefon għax fuq hemm inkunu qed nisimgħuna. Jekk ma tkunux qed tisimgħuni jew tisimgħuna, dak ifisser għax inti jkollok is-set tat-television u m'aħniex qegħdin fl-istess ħin hemm ħin daqsxejn differenti, allora importanti tbaxxi s-set jew titfi s-set tat-television. Nistgħu nieħdu xi telefonata? Għadu m'għaddix forsi nsaqsi lilkom, ma nafx Marija. Semmej din hekk Fakita hekk li x'taħseb fuqha? Innaħseb
biex nwieġbu għal dik inti qed tista' tagħmlu lej, naħseb irridu noħduha fuq żispont ta' dawn il-profezziji li huma approvati mill-Knisja. Għax isek hija taqra r-rapport ta' temp qabel ma toħroġ tistat. Jiġifieri inti ħatar jekk ġdija xita jew x'inhu ġej, issa jekk il-profezziji qegħdin li huma approvati qegħdin jgħidu ġej għax-xita inti ma toħroġ tistat, jew inkella għandek ċertu ħin biex tistat, għax daqshekk sattik ċans il-maltempata sabiex toħroġ u inti trid toħroġ malajr biex tistat. Issa, għalhekk irridu nkunu naqra waħda, jiena ħaġa tiskantani, kulħadd idur fuq l-internet u jfittex u jara d-dettalji ta' kollox. Jena jdu dettalji ta' futbol u minn lab u minn ma lab u minn dak u minn. Ngħidu affarijiet tajbin, mhux affarijiet. Le, ngħidu affarijiet tajjeb. Imma xorta. U ftit li xejn nagħtu każ. Dak li qiegħed jiġri, dak li qiegħda tgħid is-sema permezz tal-profesiji. Paolo, ma nafx. Forsi ġibtet innaf tiddaq xej. Għax Paolo dilettant tal-futbol u allura. Imma jara kollox, Paolo kollox jgħat jara. Il-futbol nara fid-dettal vjera, mettej ċej ħażin Marija. Ma ħana għaddi kommentar fuq il-kelma t-istat. Ġwanni Paolo t-tieni li l-lumma minnih għaddis, kien jgħid frażi vera kien tolqotni. Nisrani għandu jieqaf jitkellem meta mhux il-mument, u għandu jitkellem meta jkun il-moment. Eżatt. Kien vera jolqotni dik il-frażi. Tajjeb. Għandna xi ħadd fuq it-telefon? All right. Mela, all right, qed jgħidu li għandna xi ħadd fuq it-telefon naħseb li bil-qasba f'idejh jkollu wkoll. Mela, ma qegħdin nitkellmu? Jekk jrid jgħidilna. Għidilna. Aħna jridu li nagħmlu bħall-apostli, eżatt. Għabbe kena l-apostli, l-apostli juqodu, u issa aħna iddu namlu bħalhom. U kif ħanamlu bħalhom? Jina tal-ija, per eżempju, iġġerejt dak ta' Franġiskani, għadu noqgħod namlu fil-Facebook, kif għamet sa' Franġisk. U noqgħod nibatu fil-Facebook, hekk għax hekk iħobb nagħmel jiena. U anke fejn inkun ta' jiġifieri fejn inkun. Meta xi ħadd ikun żbaljat, ngħidlu jew għalih ma jgħux għalih, ngħidilhom iva taqlaħa fuq rasek ta' kif tajt inti jagħdulek antika u affarijiet hekk. Imma dan huwa mument sewwa qed noħu pjaċir nisimgħak da' dialogu li jdu noħolqu ma' nies, anke ma' nies li ma jaqblux magħna, jiġifieri jdu nifhmu. Tajjeb, però bil-ħlewwa kollha, imma nuruhom u hekk tajjeb anke nkunu informati bil-ħlewwa kollha nuruhom anke dak li aħna qegħdin nemmnu fih u dak li Ġesù qed jgħidilna x'aħna għandna maniera sħiħa fil-Bibja. Semmejt daqsxejn ir-rivelazzjonijiet jiena rivelazzjoni waħda. Għax xi kultant ir-rivelazzjoni tiġa tixxukjak ftit dak li jkun qalilna Ġesù tant inkunu drajnieh li jisu jkun għadda ftit. Imma meta mbagħad ikollok xi esperjenzi u xi ġrajiet u fenomeni u inti tibda tarhom u inti jkunu approvati, eġa luk taħseb is-serjetà. Jiena għandi affarijiet hekk imma ġieli qas jemmnu wkoll hekk mhux kulħadd emmin jemmnek u hekk. Nemmen ma jemmnek. Nirringrazzjaw komplis tadlu tajjeb il-Mulej. Ta' nirringrazzjak ħafna. Tajjeb. Mam qegħdin nitkellmu. Illum qed nindunaw li l-ħin huwa kontra tagħna li aħna jaħdu mal-ewwel il-ħinijiet it-telefonati anke biex inkunu nistonsumaw kulħadd. Ma mi qegħdin nitkellmu? Illum irid ngħidlek li l-ġenna teżisti żgur mill-Vanġelu, araw il-Vanġelu tal-lum, araw il-Vanġelu tal-lum jgħidlu llum stess kun il-ġenna ġifieri wara l-mod aħna jekk inkunu twajbin imorru l-ġenna. Araw il-Vanġelu tal-lum qed jagħti prova il-ġenna teżisti. Thank you, Proset, Father. Grazie ħafna. Proset, inti referejt għal Vanġelu tal-lum tal-ġurnata tal-ġima li nqara fil-festa ta' San Publiu. Ejjew intu minn birkiem missieri, ħudu fuqkom is-saltna tħejjiet mill-bidunet. Ejjew imbirkiem missieri. Tajjeb, ma qrajniex il-parti l-oħra tal-Vanġelu mbagħad jgħidulhom intom miskutin. Morru fin-nar ta' dejjem. Qed jitkellem ċar xi kultant aħna il-Vanġelu ma nikkwotawx kollu kif inhu.
Grazie ħafna tal-kumment tiegħek. Mami, qegħdin nitkellmu? Hello, Father Ray. Ejdinna, Grace, ejdinna, Grace. U x'tinsab aħjar issa? Iva. Proset. Suju. Proset. Ejdinna. Ejdinna. Ħanajlek, Father. Jiena, minn dejjem, ħafna ħafna niċlob, eh? U meta kont fil-klassi, l-ewwel ħaġa li konna nagħmlu diġà għedtek. Konna nejdu posta rosario. Kull jum, għax kienu 5 year old. Ma konna jindi biġu ġima, konna nejdu wieħed. Illum naħseb, ma nafx ħanex ħanejt, naħseb illum għas jistgħu jgħidu posta rosario. Min jafx jkun hemm illum, illum anke l-istruttura li kif qegħdin minħabba sitwazzjonijiet, naħseb hekk hemm xi ħadd li jixtieq jgħid ir-rosario, mhux ħadkun faċli. Għax jista' veru. Qegħdin f'dan l-istat. Iva, le, konna ngħidu biex ġimgħa nkunu għedna wieħed. Sieħ. U kelli l-istampi u kienu jieħdu pjaċir ħafna tfal. U kont intihom kuruna kull wieħed, roża l-bniet u ċedessi subien, u l-bajda kienu jitu għalili, għaliex huma kienu jqasmu kulħadd bit-tern tiegħu. U dik it-talba li qed tal-ġimgħa l-oħra konna ngħiduha ġifieri qabel il-bozza dejjem u jiena issa ma noħroġ u xorta nevanġelizza minnha u nistħajlek tgħidli kif. Imqar tiġibni dmatejni u titkellem miegħi fuq xi ħaġa li jiena jiġri li tista' tirranġa ruħha. Iva ngħidilha u ngħidilha żiel bih ir-raġel le dak huwa żewġek dik mixi mejda strajta mhux biċek xux qed tafrokna dak hu s-sagrament tiegħek żiel ma jżielx bik u żiel bih int. Proset, proset, nuhu pjaċir. Tibdew tagħmlu relazzjoni tajba. Qed tissimgħu. U di mhux l-ewwel, mhux waħda biżda. Anki ġiet oħra, insomma, qed tgħidli bidda, qed tilha għajma dax riddu, qed tilha raġel ma kellek, qed tilha, qatt li x'toqgħod tagħmel, qed tilha taf dan x'tagħmel, anke jiena tgħaddi l-ġurnata waħdi marida hawn, aħseb wara dek traħtek tista' toħroġ, hemm bżonn. Namel, namel. Anka kont fi grose, dalba meta kien se jagħmlu tad-divorz, kieku taf kif qabżu fuqi, Fale. Kieku taf kif qabżu fuqi. Ullu mhux fuq id-divorzju ħajqabżu fuqek anke affarijiet oħra. Imma min qed jaqbeż għall-ġisu? Qed nieħu pjaċir Grace kompli jismana fuq it-television, kemm napprezzaw mara anzjana qed tipprova tagħmel il-parti tiegħek u intom li intom saħħitkom, intom li qegħdin toħolġu. Intom li tintaqgħu man-nies. Temmen li l-mulej għandu bżonnok, konvint, tkunx kontent li inti tgħix il-fidi tiegħek waħdek. Dik hija mixja li aħna rridu nagħmluha. Imma hemm bżonn il-kelma nitfawha, nistadu għall-mulej. Mami qegħdin nitkellmu? Hello? Yes? Ar Ormi. Ejdinna. Ejdinna. Ebtejt li jistadu għal-mulej. Taf kem għet jistadu għal-mulej, dazza zaħle għet jitaraw issa. Laqqas uddis ma jmorlu. Kultant, kultant tara xie ġuvni fil-knisja. Ikka da fil-djar, għet jilħu issa, laqqas bistara l-om salib, jow santa. Ġeġ. Isu għalla ma jizistix għal-jom. Ejsu, għalla ma jeżistix għal-jom. Għata tajdila, tajdilom, għaxħajta tarbija, bxejt, għuldet tarbija, u dawk jedulek, u dawk merijiet, eh? Tifsirna merijiet. Għaxħajta ilma titrabba tarbija, u s-twilet, għada kam t-twilet t-tifla ta' t-tifla tijaj, ta' t-tifla ta' t-tifla tijaj, tuddet il-biraħ, fil-laqad t-naħi kolla bibi u sa' imberika da' ċatta bija ta' ek. Eh, u bat jadu l-ek da' kumarijiet. Eżat. Eh, ekstur nallu. Dini għas situazzjoni li għedin neħx u għalek importanti idu nistedu. Jaru kaza wif. U ġejna f'din il-situazzjoni, l-axħar darba, ġejna f'din il-situazzjoni, t-umpli jismani nir ingrazzjak, ġejna f'din il-situazzjoni għalix.
irħajna l-ħabel u ħaduwna. U ħaduwna. Kif terħi ftit, kif il-ġenituri ma baqgħux jemnu, kif il-ġenituri ma baqgħux imorru l-qudies, kif tridhom it-tfal imbagħad imorru l-qudies. Din hija s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Għax terħu, imma intom li temnu, intom familji sodi, kunu sodi. Tibżawx titkellmu, tibżawx tgħidu l-verità, tibżawx jgħidulkom dokoll aħmerijiet. Hekk qalulu n-Noe? Inti x'inti tibni għadi l-arka? Kulħadd jaddih bi żmien. U żmien tagħna parir. Kemm kienet importanti dik l-arka. Kemm hi importanti dik il-Knisja. Kemm huma importanti dawk is-sagramenti. Għax huma jsalvawna. Ma mi qegħdin nitkellmu? Marjen jiena. Ejdinna Marjen. Għajat ftit ħan isimak. Ixtieq nitkellem fuq dan is-suġġett li qed saqsejna għalih biex nistadu għall-mulej. Proset. Issa, ħafna nies tkellmu fuqu. Jiena nixtieq nisma' please minn għandek jekk tista' kif nistgħu nersqu lejhom minn daw meta huma laqas biss tibda l-kelma biex tgħidilhom xi ħaġa jaqdu jitkellmu bejniethom biex ma jisimgħu xejn. Ixtieq tina ftit tattika kif għandna nidħlulhom it-tfal. Mela. Ħanħu l-eżempju ta' sajt. Mela. Għax ma jtux ċans, ġifiri huma jaqdu jisimgħu bejniethom biex ma jisimgħu. Proset. Ħan isma', mela. Proset, ħadd isma'ni ftit, isma'ni ftit, ħan mela. Semmejt is-sajt. Jekk illum huwa l-istaġun pereżempju semmejt bħalissa qegħdin jaqbdu t-tumbrelli issa ma nafx hekkux bil-liġi jew kontra l-liġi ma nidħolx fiha dik, tajjeb. Imma jekk huwa l-istaġun tat-tumbrell, jiena ħrixt bħalissa nistat għat-tumbrell. Iġifieri, irid inkun naf mitu iż-żmien il-ħin tajjeb. Jekk huwa mument fejn xi ħadd mietlu, mietlu missieru jew marit, huwa mument tajjeb biex inti tibda titkellem. Huwa mument fejn għandna din il-pandemija, moment fej tibda titkellem. Imma tittaqa, titfa dik il-kelma, tkun tfajta. Jekk jadduk bi żmien, ħallihom tgħid mhux il-moment. Imma tfajta. Jekk ikun hemm xi ħadd li ħa interess, ġi. Jiena dan l-aħħar kelli okkażjoni ta' xi ħadd li kien qed jitlob għal xi ħadd imħallat miegħu li għandu kanser, qed jibda terapija tal-kanser. Tajjeb? Dik it-talba. Dik iġġalu jaħseb ftit. Qed titlob għalih? Kif qed titlob? Tista' titlob jekk inti m'intix qed tirċievi s-sagramenti, għandek bżonn tirċievi s-sagramenti. Jif inti titinqeda biċ-ċirkostanzi, bis-sinjali ta' żminijietna, bis-sinjali tal-persuna li jkun għaddej minnha. Għaddej moment ta' ferħ, għaddej moment ta' niket, hemm momenti fejn inti jkollok tistenna, bħal ma stenna Ġesù, hemm momenti fejn inti titfa' żerja, titfa' xlief, imma jkollok tistenna. Għax ix-xieleb għadhom ma ġewx, għax il-kaħlu jgħadu barra ma daħalx fil-lok, tistenna. Titkun kapaċi tistenna u tiddjaloga u ma tikkundannax. Jekk tibda tikkundanna, ħad gerrixhom. Titfal kelma, stendinhom, uża ħafna mħabba. Ma nafx jekk daw it-tnejn u x'iżidu. Tajjeb Marija x'qed tgħid kelma. Sejra ngħaddi kumment żgħir fuq din qalet din is-sura xi qalet. Iduru ma xulxin jibdew jitkellmu bejniethom u jaqtaw lilha barra. Jiena naħseb li meta tkellem li xi ħadd, l-aħjar tkellmu meta jkun waħdu. Għax inkella sa jduru kontrik. Meta inti, skużawni, tkun qed titkellem one to one ngħidu l-aħna, dak ikun ma jkollux fejn imur. U jkollu jew idawwar id-diskors u inti terġa' tiġbdu bil-mod, imma jekk inti ħajkollok iżjed minn wieħed quddiemek, daw se jduru kontrik. U anke jekk ikun irid veru jitkellem miegħek, minħabba l-oħrajn jistħi. Allura inti titissib dak il-moment.
dik il-moment ta' wieħed wieħed, dik il-kelma dejjem is-sitwazzjoni aħtfu l-opportunitajiet ikonna ħafna opportunitajiet tajbin. Grazzi ħafna. Mami qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Qed tisma'ni? Da żgur li qed nisimgħek, inkun qegħdin nistennewk. Jien ukoll qed nisimgħek. Ejdinna. Inti qed tistenna l-mulej. Jiena l-mulej. Tistat, tistat. Aw tistat għall-mulej? Tistat. Tistat għall-mulej. Ora. Sija fil-maltemp u sija fil-bnazzi, xorta nistat. Proset. Mingħajru jien l-mara maħna s-suta minn xejn. Imma saħanilek għan siq mistoqsija inti. Ajdi. Battinna xi ħuta dan l-aħħar. Iva, il-mara. Ħanejlek u bejniet naqbatta tajjeb, eh? Għax m'għandix ċans toħroġlok, eh? Ħanejlek is-sunnara li tqellixka li użajt. Tant użajt lixka tajba li ħanejlek ma tistax tinħalb xejn. Kellhom bżonn kulħadd il-miż-żewġin jistgħu bħal ma stadejt inti. Meta stad bil-qasba u qbadt il-mara. Għalaqna 50 sena u soba xhur miż-żewġin. Tgħid nista' nsib bħala. Frasi. Għandek ċans. Frasi. U jiena smatek tajt xi ħaġa l-ewwel. Il-ġirien weġġawni lili, però jiena nħobbhom u nirrispettuhom. Frasi. Ma ġiex ikellmuni, dak jara huma. Ngħidlhom mulej, aħfilhom ma nafux ma jagħmlu. Però jiena nħobb il-kulħadd anke li weġġa' nħobb. Inħobb jiena. Jiena l-mara fl-ħat tax-xehr ikoll inti għall-pensjoni, nikunu niċċettaw. Xi tittamelu. Il-missa barra li qbadt il-mara, qbadt xi ħadd ieħor għall-mulej. Qbadt lilek il-Pawlu u l-Marija. Ħanejlek biex taqbad li jenna tikollok qasba tajba ta' għax tajtejra fejn għall-pisa ħna. Jekk tonek il-qasba tiegħi tibqa' mbellaħ. Waħda soda. Biex qbadt tlieta flok waħda. Għadna lek qasba tajba enormi għandi jiena. No, no. Aw. Anke meta qbadt il-Marija, qalt li ليش يهود دي برموت؟ الان انت لها برموت من البحر. ينو المرا القستان انا راوكم. جراتسي هافنا كونو بركين، كونو بركين. تولو فينا ديد بسيما، جراتسي هافنا. جراتسي سلينا ليها، كونو بركين. طيب. طب شو ما ملجي اللومي مسني جبت اسف وراي، كيكو جبت الاسف عشان حسبت انا يفهم هافنا في الاسف وقول. ما بقاعدين نتكلموا؟ Hello, Fadri, il-fatti miegħek imma. Miegħek ukoll, lej dinna imma. Isma, il-mistoqsija. Inti taf tistat tajjeb, inti ħanejlek waħda mis-sajjieda tajbin, eh? Veru taf tistat dil-mara. Veru taf tistat. Jiena nipprova nagħmel naħdem ħafna hekk għall-mulej. Semminna xi eżempju, hekk semminna xi esperjenza hekk. Emma, għax naf li inti Emma, Emma, semminna xi esperjenza milli battek, xi ħadd li qbadtu tajjeb hekk. Pereżempju wieħed kelli persuna ir-raġel tagħha kien pereżempju qed jgħidilna li il-mara tiegħu marda bil-kanser, kienu għadhom miż-żewġin dak iż-żmien. Ċivilment. Ċivilment. Imbagħad ħtaf l-opportunità. U qedtilhom fejn għandi rressaqhom u hekk għand min għandi rressaqhom u ressaqthom jiġifieri bl-imħabba kollha u fehmthom l-affarijiet u rejnihom kemm jiena u kemm it-tifla li mhuwiex tajjeb li inti niżewweġ biċ-ċivil. U provajna anke rressquhom għas-sagrament taż-żwieġ u għall-grazzja tal-ħanin Alla, grazzi mulej. Li rinnexxiena kemm jiena u kemm it-tifla rresquhom għas-sagrament taż-żwieġ u llum il-ġurnata ġifieri baqgħu mexjin wara Ġesù u nitlob anke lil Ġesù anke pereżempju Fadri llum waqt li kont il-qudies tal-Vanġelu kien fuq Ejjew imbirkin minn missier. Ejjew imbirkin. Kulħaġa li tagħmlu m'għaliex kemm minn dawn hutek tagħmluha miegħi. Kont bil-ġuħud majtuni kont bil-għaġġ. U ma nafx għamil stajjef imma Ġesù tlaftu mulej Ġesù tini għajnejn biex nara il-min għandu laċ għal-kelma tiegħek. Jiena nħobb nitgħallem, naf kemm naf qatma naf biżejjed u għadd kbir biex nitgħallem u nsir naf aktar il-Ġesù għax jekk iktar ma nsir naf il-Ġesù aktar inħobbu, aktar nista' nħobbu mhux hekk. U li nara li dak li naf jew li nitgħallem
mill-faqartijaj, għax ma nafxejn ħadhom minn jaf, imma mill-faqartijaj, dak li għandi fil-qalbtijaj għal-ġesu, ma nistax nżommu għal-jaf. Mela, nirringrazzjawk ħafna għandur lej Pawlu, għax naħseb Pawlu jafak fi, x'taħseb li hu s-sigrit f'dil-persuna hekk? Isma' naftit fuq it-television. Jiena konvint li s-sigrit tagħha dil-persuna hija l-insistenza fil-fidi tagħha. Proset. Ara jiena kieku kelli ngħid għax importanti. Bħal kull sa għandek tliet affarijiet veru. Għandek determinazzjoni ma taqtax qalba din mara. Ma taqtax qalba. Determinata. Dik id-determinazzjoni. Bħafna ħlewwa mhux li tikkundanna. Bħafna ħlewwa u bħafna umilta. U tistaġeb kemm taqbad ħut. Uħud kbir taqbad. Veru Pawlu? Ħud kbir mara tad-dati. Xi kultant ngħid veru hawn min jaf jista' tal-mulej għax iħobbuh hekk. Tikkonvinċihom l-ewwel ma tagħmel li tħobbu. Ejja, għaliex? Meta inti tħobb il-Ġesu, għax għawdi, tħobb il-Ġesu, Ġesu taf xiex, kemm jieħu pjaċir, taf xieħu pjaċir, Ġesu, tippreżentalu l-ħut. Kemm jitax. Meta tippreżentalu l-ħut, meta tippreżentalu xi ħuta kbira. Hekk, jien għandi xi ħadd ħabib tiegħi jgħid li isma' qbadni lu ħuta kbira ta' jgħid li qbadna tonna llum, tonna ħa ngħidlek fiha. Tajjeb, għax ikun bniedem ilu ma jersaq li l-Knisa, ilu ma jersaq li Ġesu. U bada jara dak ix-xaqa, bada jifhem. Kemm japprezza Ġesu. Mhom qegħdin nitkellmu. Nifermilkom Father. Mela li? Grace tal-Mosta. Ejdinna, Grace. Ħana, nispera ma mhux barra mis-suġġett. Le, taħux tinkwieta. Importanti li kollok ixlifu l-qasba llum. Xlifu qasba għandi Father u qed nistat għal kelb il-baħar. Kelb il-baħar, sieħu tat-tett. Bejnietna, ħani, bejnietna, ġiel qbad kelb il-baħarin bil-qasba wkoll, tajjeb. Imma ma spaċċajx tajjeb imma dik xi darba nirra tantej. Ma nafx biex qed titlaqba dak il-persuna, però m'inhiex laqta qalbi. Eħe. Ħa ngħidlek Father bis-serjetà. Ejli. Jiena nħobb ngħaddiha kelma tajba ma' kulħadd. Però dan l-aħħar inni iktar minn sentejn nikkomunika ma' persuna fuq it-telefon. U ma nistax nagħti ċerta detta. Le, tatix, anzi, non huwa attenti. U din il-persuna dejjem indunajt li hemm ċirkustanza f'ħajjita li mhijiex taqbel mal-rieda tal-mulej. Proset. U jiena kont nitlob ħafna u għadni nitlob għal din il-persuna. Però qatt ma ma attakkajta direttament. Issa meta wasal il-miliet qatt nagħmel il-kuraġġ. U qatt tilha sorry, l-importanza saqsi question għal bil-qalb kollha. Ilek ma tersaq lejn il-qrar. U għallin ma m'niex persuna ħażina ta' nisma' qudies nartaħat, nagħmel ħafna karitajiet. U l-di persuna kena ma taħseb li bil-qoddisa u bil-karita ħat idħol il-ġenna jint. Għallimma xċiet id-din għamil. Għar saq l-insaċerdoti, l-ek ma t-er u kemmi li ma n-er. Għalix ma t-erx. Għana xtaxejn, għax naf li xanerġan għamil l-istess bħal l-għada. Lo fentaf, għetlu għet fentaf li xatejx għada. Prasit. Għatlu nafni għaf il-san parla miħek u jajdu li l-miet. Umbat il-lum kif għedin neħxu f'diz tazminiet. U plas l-età. U għatatiħu xalik, jina persuna bħalek anzjana. Għalix minn tix t-er. Għan għed najdlik, għatlu għan t-er. Għatlu mbat xalli l-għada jitterġa t-izbalja. Ma tkunx zid psalmenu, er l-istaz nub. Għatlu xib saċerdot li jismik. Għatlu mux t-er qabel il-qoddisa. Għatlu għamil appuntament ma saċerdot. Għatlu mur t-kallem mijaw. U għajdu d-difikultajiet ti. Għatlu n-skużani ta. Għatlu xin rispetta għetnajd li kħet jina. Għast verament ħobbu u t-ixtiqlu l-ġit. Għatlu jina jini nitlop għalik. Għatma s-sugrajt
Tkellmu hekk, veru, issa kellek dik il-kuraġġ, pronset. Għatlu ħan nibqa' nitlob għalik dan, għatlu jien għandi ta' wkoll, għatlu xin qer, għatlu mhux intbiss. Għallu lejn mara tajba, għatlu laqgħa xejn ma jiena mara tajba. Għatlu imma għatlu kulħadd bin-noqosi, għatlu għamel kuraġġ. Għatlu sib saċerdot li jismi, tu sib xi wieħed antikwat. Għatlu sib wieħed saċerdot li jismik. Għatlu tieħi l-ħin tiegħu u l-ħin tiegħek. Għalli ma nafx, sissa għabde fejn kont. Eġa sta darb'oħra, toqgħod tinkwieta. Ta' u ħa naħteb kompli jismani ħa naftadu l-opportunità ħandu lejkom. Dil-persuna semmiet il-qrar. Ma nabbużawx uti. Il-qrar huwa essenzjali. Il-kliem ta' Ġesù li ta' umlina saċerdoti u jien naħfir l-gnubietek fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. X'in titħallas? Qed jaħfir l-gnubietek. L-umiltà. Dak huwa l-prezz tal-qrar. L-umiltà u s-sinċerità. U l-indiema. Ġesù jaħfirlek. Għaliex inkunu daqsxejn kibsin ma' nafusna? Għaliex? Kemm għandna bżonn dak il-ferħ, dik il-qawwa, dik il-grazzja. Ħut istadu għax hemm ħafna ħut hemm barra li ma jafx fejn hu sejjer. Tinsewx id-differenza bejn is-sajt tal-imgħallem u s-sajt normali. Meta naqbad ħuta jiena tmut. Jekk ma nerġax nibata, imma meta naqbdu ħuta fix-xibka tal-imgħallem. Ittieħ l-ħajja. Ittieħ l-ħajja. Ma mi qegħdin nitkellmu? Father. Jes sejdinna. Proset tal-programm. Proset inti, tal-iċempilt. U l-emmulaw ċempel jiena. Ċempel, ċempel. Ħassejt li għandi ċempel nerġa. Mela li? Kemm m'għandniex niddejqu nistadu għall-mulej. Proset. Għaliex ħanajdek jiena darba l-oħra eklek jien tal-mużew kont issa llum u għadni ifimni mallum. Dak it-tagħlim kollu li inti ħadd dik ir-rikkezza, dik il-ġawra li inti ħadd dak it-tagħlim kollu. Ejja Fader, issa t-tfal jibqgħu jħobbuk. U l-lum saru ġuventur t-falli għallimt. Muxek? Muxek bit, ifimni. Għax subinu bni tal-limt. U meta nintaqa maħħom, din l-ewwel ma nsaqsihom u ngħidilhom kif aħna mal-mulej nitfalhom dil-kelma hekk. Proset. Kif aħna mal-mulej u ġieli ma jkellmukx. Ifimni jgħidu l-ek ġeja b'xi ħaġa u. Najdilhom. Tkun qed niggiżhom ftit meta tgħidlek u. Kif Fader? Tkun qed niggiżhom ftit minn ma jkunx tajjeb ma' limgħallem. L-aħħar li ntqajt ma' żagħżugħ kemm tnallmu tifel żgħir. Hekk qaw għalli, għalli insomma għalli ħanajdlek, għalli Kristu iva. U knisja le? U knisja le. Jgħetlu xerezijet tajt. Inti jgħetlu, zatti bħalma kien jgħidu nġorġ, ek kien jgħidu nġorġ, vero? Ek kien jgħidu nġorġ. Għetlu Kristu rasta l-knisja, tista ma tħobx il-knisja. Meta għanna da staċerdoti, tant jaħdmu għal-ġesu. U għat jismani, insomma. Kif baqa ma nafx jiena nitlob għalihom dejjem għax jekk ngħidilhom jiena il-ferħ tiegħi u s-sodisfazzjon tiegħi għall-glorja tal-Alla li għallimt li meta narhom żgħażagħ Fader tixtieqhom li jkunu baqgħu hekk u dik it-tjubija ja ħasra. U ma niddejqux Fader. Nitkellmu, nitkellmu. Nistadu għall-mulej. Kemm qed nuħu pjaċir u qed nuża dil-lingwaġġ għax qed nuża il-lingwaġġ ta' Dun Ġorġ ta' Dun Ġorġ mhux jgħid is-sajda mhux hekk kien jagħmel is-sajda. Ekku.
Is-sajda kien hija li mumkin jaf jista' dun George kemm kien jaqbad fut. Issa, illum għalkemm ma noħroġ nagħmilha ma' ħafna nies u jiġu jarawni ħafna nies. Għax la tkun għall-glorja tal-la mill til-ġejt sewa n-nies jibqgħu ħobbuk. U dan u hekk ngħidilhom, ngħidilhom ħa ngħidilkom. All right, kif aħna nkalli l-ġenituri ngħid li nintaqa' magħhom, hekk mit-tfal ma jarawx li lilkom. Ma hekk se jkunu. Traskurati f'daw l-affarijiet. Proset, ħafna qed nieħdu pjaċir nisimgħu għandna tuftit ċans il-oħrajn ma jimpurtax, imma fakkartna anke f'Dun George smajna lilek waqt li qed nisimgħu qed niftakar anke f'dak qaddis Malti. Li kien jistat. Qalbu moħħu kif jistat, kif jaqbad il-nies, kif irresaqhom lej Ġesù. Grazzi ħafna. Mommi qegħdin nitkellmu? Tkellem sinjura. Hello, Antonia jiena. Antonia issa m'għadekx tal-issa żmien għax issa żdiet mhux veru. Għalhekk ma tgħix. Għalhekk ma tinniex issa. Ejdin Antonia. Mela, qegħdin nistar qed nistar għal Ġesù. Eħe. Sa ma nafx jekk qed nagħmilha hekk innaf. Bil-klim jew hekk. Issa forsi jinna fitna minna indirett, you know, just... Yes? Ma nafx. Ma nafx li minna lija l-Santa Bernadette jew anki fil-fat ta' Fatima u kol minna lija għalu biex nitolbu l-konverzjoni tal-medimbi. Dejjem, dejjem, da' kaf naħsebina fil-messagġi kolla, dejjem il-sinjura tgħidilna jitolbu r-rużarju mod speċjali għall-konverżjoni tal-mitimbin. Tajjeb, għadni kemm semmejt Sister Agnes kellha tbati anke buġieħ straordinarju mistiku biex tofri dik it-tbatija tingħaqad ma' Ġesù għall-konverżjoni tal-mitimbin, għall-konverżjoni tagħna. Kompli Antonia. U kull rużarju u hekk ta' ħnina divina li nagħmel nofri għall-mitimbin. Proset. U, kamin... Nistana millek mistoqsi jegza il-vinti tfajla u tejti il-Rosario, kol titlop il-Rosario? Aha, għamin, nejdu, kull marta ġima nejdu maħkom, u nejdu kol, f-sitta dejem nejdu. Proset, proset, kemmi ħagġa sabieħa. Uffriħ, uffriħ għal-mitimbin, uffriħ għal-konverzjonijiet, uffriħ bil-qalb. Ta', għandek xi ħaġa oħra stejdinna, Antonia? Staqt forsi nkanta biċċa minn kanzunetta. Ejdinna, kanta għandna biċċa jgħan nisimgħu. U ħaj kummenta Pawlu fuq dis song illum. Tajjeb, ejdinna. Ħana l-gbir ta' minn ixċerta x'issimgħu eżatt. Ma jimpurtax, kanta, kanta. God's Spirit is in my heart. He has sent me and set me apart. This is what I have to do. What I have to do. He sent me to give the good news to the poor. To present the very hard prisoners no more. To blind people that they can see. And forth the downtrodden free. And call upon everyone. The news of the kingdom of God has come. And grazzi ħafna, kun ma stax ngħidlek happy birthday għax il-birthday għadda, tajjeb awgurajna. Kumment żgħir isma' kumment żgħir ta' Pawlu fuq Antonia. Kif qed inti fadil? Tieħu biexir tara fajla żgħaż huwa li titlob tfaħħar il-mulej qed kanta għall-mulej. Proset, proset. Kemm jagħmluna kuraġġ, kemm jagħmluna kuraġġ dawn fajn. Mommi qegħdin nitkellmu. Il-ħin għaddej, kif għan waqfu? Nejdu daqx il-dun ġwan biex waqfilna ftit il-ħin illum, għax ġiġa għadda l-ħin kważi. Ejdunna, ejdunna, kelmuna. Hello. Yes. Għadda l-ewwel nies nirringrazzjak għax ma nitlafx program minn tiegħek. Grazzi, grazzi, tagħna, tagħna, tagħna. Issa, ejli. Ħa ngħidlek l-esperjenzi tiegħi veru li ma jitmewmux. Ejli. Jien illum għandi 78. Proset. Umur namel anka volontir. Proset. Min jeddi, umur namel volontir. Jina bħajti,
għattajta namel il-ġid. Issa, min irrit jajn jafġo kibaddu jamel, isha mar il-kbim, karizma, ma jati raġun il-ħat, għandu bitnej tort. U ma tenti għetta titnej tort, għal maġera ġertu kazi, għax il-mara, naqmesin, najtu, u għiex ma semmejċin nis, u paċċejt il-nis, un tiħtort u koll. Una tiħtort itnej, għallura itnej, jaħburi u ma bitbi u jirranġaw. Mux darba u tnej, kelli jirranġajt. Barrek darba u jħed, daħal bil-motum, ġo karozza, ġo van, għata ċamil fade. Għamilċu l-karozza fil-nom, biex ma jamġoċ. Sakem jieċi, il-polizija u wiċi simaw. Praset, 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 praset. Darbu fraċiħa. Kienu ġo karozza mħdej jitturri, maħdiħel, dimur, tajċ kem dittikbi, u ta' għamil u kal, majta marret l-istar. Kiku semmilek, kien għamil ġin. Esperienzi, esperienzi bħal daw, proset. Ma' puġa tinten, dittibza, iġġib il-tabib. Għaddila t-uwiri għaxoħti, ġib li friskatur, sapuna u bicċa, u na' u xugaman, u għajja għalaxlek. Tenni għor, miskin, kiserit u għanzjan. Kolla morru naħsaw bat jok tanġaw. Imma, ġifiri. Alla, jbira kem inti bnid ma pratika, ek, verament t-tillom laffariet u ma t-ibżax, ma t-għox taħsibom. Proset, għax dawu l-momentu kol dawnu ma sinjali, komplis ma nafti, dawnu ma sinjali li l-bnidem jgħamil biex dak li kun iġalu jaxsef ti, tisma di ma kif ipparkjat il-karozza u d-dimi bil-motur. Tajjeb, ara, huma momenti oħrajn kif inwaslu l-Vanġelu dik l-imħabba bħalma għamel Ġesù, bħalma għalina Ġesù tas-Samaritan it-tajjeb. Grazzi ħafna, mommi qegħdin nitkellmu? Ma' Josephine Aġuż. Ejdilna Josephine. Ħa ngħidlek fader, l-ewwel nies dik il-mara rrid ngħidilha li dak il-raġel għal rar. Eħe. Jiena dik darba ġrat lili. U għatlu fader jiena ħanibqa niġin er l-istess nu, għalli inti jekk tagħmel xarek u jkun ir-rieħ ma tarġax tagħmlu. Proset. U dik ġabitni f'posti. Veru. Oħra irrid ngħid il-min irrid jaħdem għal mulej u jaqbad il-vera ħut l-ewwel m'għandu jagħmel. Jagħti lilu n-nifsu lill-Ispirtu qed jistalla lil-Ġesù u jgħidlu użani x'in trid, fejn trid, kif trid u x'in trid. U jiena marrit inkun naf. Għaliex mhux int li tkun qed taqbad il-ħut. U proset. Ikun u li qed jaqbad il-ħut. Inti tkun qed ittieħbis il-persuna tiegħek. Itkun qed tittih il-ġisem tiegħek biex hu jkun jista' jaħdem. U l-ħut li jkun irid jaqbad hu minn tista' taqbdu int għax hu li mgħallem bħal meta kien ma' Pietru u ma setgħux jaqbdu l-ebda ħuta. Allu kala x'bik il-ħut. Itfa' x'bik. Proset. U dawk għax emnu fih tefgħu x'bik. U jiena x'nemmen fih. Meta taqbad l-ewwel ħuta, inti taqbad aktar ħut. Għax il-fiduċja li jkunu poġġiet fik dik il-persuna li rat il-mulej ġo fik saxxerdek. Anke jekk mhux il-waqt li tixtereq, imma saxxerdek. U tiġi dik u tiġi l-oħra u tiġi l-oħra u inti tagħmel dak li jgħidlek l-Ispirtu Qaddis talla. Kemm għallimtna? Kemm mort frażilajn eżatti veru. Iva fader jiena rawimni fader Ugo Cremona. Feħe. Għala seba' snin mejjet. Kien ħabib tiegħi ukoll veru ħafna. U tani ħafna talim.
ekku. Palissa għandi bżonnu ħafna ħafna għaliex kont qed ninsab ħaruf qalb lill-pup il-mulej u rini ċert ħafna affarijiet li jiena ma kellix nagħhom. Imma għall-grazzja tal-grazzja tal-ħanin Alla ħrixt il-barra fis-satejn ta' billejn palissa ninsab mingħajr saċerdot, palissa ninsab waħdi mhux għall-kollox għax nemmen lill-mulej dejjem għandu n-nies jitolbu għalik bla ma inti tkun taf. Imma qed nistenna bħalma tint il-mulej kultant iċċawli jew il-qawli jew xatt il-ħuta li hi tistennija tidħol, jiena qed nistenna naf li għandi l-qassis il-kbir nirċiev is-sagramenti l-ħin kollu, ngħid ir-rużarju l-ħin kollu kemm nista' ta' Ġesu tal-ħnina u d-demm Kristu jipproteġini. Sinjura, ibqa' fuq il-linja taqtax. Ħalli jkellmuk ftit u jieħdu ftit il-telefon number u nkellmuk iktar tard. Mhux illum imma ħan jieħdu telefon number tiegħek biex inkunu nistgħu nkellmuk. Għallimtna ħafna u nħallu ħafna Ġesu jużana tlaxqa tiegħu. Jekk inħallu kif qed inna inti taf kif jużana Ġesu, bum jaħtafna u bejnietna mis-seba' jħulit. Imma tant għandu bżonn, għax ifittex u ma jsibx. Grazzi ħafna. Ma mi qegħdin nitkellmu? Xi kumment fuq din sinjuras? Paolo? Ħan iħu punżaj fuq tal-fadi. Jiena darba kelli opportunità nitkellem ma' persuna u konna u dħalna fid-dettalji fuq id-nub ta' dil-persuna. Għallina għandi l-vizzju ta' da. Għetlu ma tippruvax taqtaw dal-vizzju, għalli bdaq sekk, għalli jinġi s-sebt, għalli murin qert, għalli kunna ta' sebt nqellin daj. Ma m'għandekx tagħmel dak l-isforz u dak id-nu. Mela, mhux hekk. Ma ħanix ngħidu li Ġesu mhux se jerġa' jaħfirlek jekk ikollok l-indiema, imma m'għandekx tagħmel dak l-isforz li vizzju ikraħ bħal dak tipprova tagħmel ħiltek biex taqtaw. U għandek il-konsegwenzi ta' kull darba li inti qed tagħmel id-nubiet. Kull darba li inti tagħmel id-nub għandek il-konsegwenzi tiegħu għalhekk jiġifieri veru tajjeb li inti tmur qer kif qalet is-sinjura imma mbagħad inti trid tkun deċiżjoni ferma ħatam minn kollox mhux hekk ngħidu flattani diema u l-ammur fejn dar inidneb iżda naħrab dak kollu li dar iwaqqani fid-nub. Ma mi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes. Nsellmilkom, sellmilek Fader Rej. Ejdinna. Teres, ejdinna. Għanajdek. Dal s-sġġet għalla l-istadu għana jistat fuqna u. Sadna l-fidi. Dejn sejf, jistat kemmerit u dejn sejf. Mir jafda falla, għaxarra kemma u specialisti u God bless them, jużu xsib, għalla jtjom id-don, nispetta Pero għana jidik wahda. Min jabda falla għandu l-fidej li jimrebbi. Jej xaħjar u ħossu l-kosċenza għax it-tart l-għu għarma. La tolp maħna xejn. L-għu għarma fidi falla. Immin tom lawċin, inti tere, zejdinna, tistat ftit, tistat ftit, ekkek, għawde xieġifida, għadna naqbdu ħut, għawde xaħdu minnissi semaw. Għawde xaħdna nies dedikati, għabqasasin. Prosit. Grazie, mulej sissa, s-sifxin toppi, imma l-maġġoranza għabqasasin. Jaħħaġa għal jiddispeċini, jien anzjana, u d-dis nisma u d-dis, nisma erba, kull-jum. U t-televiġin, grazzi, il-televiġin għax u għal-rajt tisma u d-dizor zaħju, pero l-Eukaristija għej importanti t-ċivija. Proset. Isnara importanti jifibni, għax jitk s-saxħa. Eżat. Pero issa kellem għandi jem ix-xara nil ċofriet u għandi r-rettur għawnek, għaw mis-fed jistan ċempillu jieġi għal-mubinu problems. Proset. Il-ritnajtu għadan.
nista duvu għalla, għalla jtista tfuna. U jistat, jistat, jaf jistat. Ma xo kultan biex jistat jemżon li jenna? Per mestana rriti jahdem? Skużi? Biex jistat, u rriti uża li jenna? Per mestal bnedmina? Jistat. Per mesta Pietro kellu jistat? Jaf xajamas bil-bahar. Ekku, ekku. U jiprova jisalva kolħat. Nirringrazzjaw kħafna Teresa, nirnapprezzaw anke telefonata tijak. Ibqa segwina il-mulej birek li l-ek u l-familja kollha. Tranku nimbirka. Grazzi. Forsi ma nafx jiena kif ħanibqgħu sejrin qed indunaw li sar il-ħin forsi l-aħħar żewġ telefonati. Ta', alright. Mami qegħdin nitkellmu? Hallo. Yes? Jien, jien? Mela, inti, inti. Tkellem, tkellem. Fuq il-telefon, no? Fuq il-telefon tkellem, iva. Hallo. Jiena anzjana f'għade, imma meta kont iżaru dak. Jiena filgħodu il-mulej ngħidlu hekk, laqani int. Laqani int aħna bil-daka. Ngħidlek dieda l-episodju dina ma tantx out of subject bali għandna tal-istat. Imma ejda, ejda, lilek ħanat lilek naċċettaw li ftit toħroġ daqsxej out of subject ejja. Għax nafu li għandek ftit żmien veru. Ħafna, ħafna. 94, 94. 94, konna nejlek għax għarafnejk. Ejdidna. Allura, konna, wara il-Russja spiċċat mill-nazizmu u ħarġu mill-daka. Morna żewġ basis il-Russja. Għamilna snejġ, ħadna, kien issu dak, mux pellegrina, għax ma konx dak. Insom, biex nekun naraw il-Russja, xie il-Russja wara. U najdlek dir biċċa biex. L-ħad, kien l-ħad, u daħdin ġo l-knisja, ma nafu biex me fiexini, u kienem, le, ħadna ħafna farit ma nax, għallunna, memx xej, memx xikel, memx medicini, allura minn hawn taf il-Maltin, għamilna żewġ basis, ħadna magħna ikker saħob u kollox. Mhux vera, mhux hekk kien, kien hemm kellox kellna. Għala bad niftakar konna f'bass u jien għattilhom issa sa nagħmlu b'dawn l-affarijiet kollha. Għadna min jaf kif kuntuhom il-dak ta' il-sorijiet ta' Mader Teresa. Proset. Għax dawk ikun ikollu mkien. Meta bdejna nsaqsu n-nies, laqas kelma bl-Ingliż, ħadd ma jgħid xejn, laqas kelma bl-Ingliż. Kif se nagħmlu biex jinsedaq? U bdejna nsaqsu. Laqas kienu jafu biss li jeżistu daw is-storijiet ta' Mader Teresa, għalhekk kemm kienu għadhom lura. U jeħdelajn il-Knisja. U nitħolġu xi ħadd. Inħares il-fuq, aktar minn x'aħna nara. Sister ta' Mader Teresa. Sister, can you speak English? Għatli yes. Għatila, we have a lot of food and medicines and we want to give them to the poor. And we want to give them to you, the Mother Teresa. She said, għatila, we are Maltese. Għatli, our Reverend Mother is Maltese. Iżda kombinazzjoni. Illa! Għatila, kien il-numru ħanċemplila. Tatni il-numru u ċemplitila. Kif ġew l-affarijiet? Morna l-għada, b'żewġ, bas mimlijini kermu l-dak, u tajnejom tista taħseb hekk hemm ħadu gost, domna ġem 2 hours biex immorru bil-kar, u 2 hours bil-dak, u dan il-għaw x'ismu l-driver, taf kemm ħadinna 2 and 6. Pro se kemm ħadna fjeċini semgħu din l-esperjenza. Dan mhux il-mulej tlaqħad. Proset. Ta' sellinna l-kulħat u l-mulej birkek, tal birek li l-ekul familja u n-neputijiet kolla. Grazzi ħafna, l-axar telefonata, għax għet minn dunaw il-ħin għaddej, u dun ġwan jgħid li wara irrid kompli jara anke l-esperienzi tal-festa ta' San Publiu. Ma mi għedin nitkellmu? Naħseb li għadek il-televizjon titbaxxieħ u tkellimna fuq il-telefon. Taġġej xej, taġġej xej, bil-mot, u laffari bil-mot. Ejdinna. Taġġej
Naħseb diġa ċem fosin għaddwar. Ta' mxaħatiħor, mxaħatiħor nir-ingrazzjaw, kompli jismana, e importanti nifakarkom li ħin kontratana l-lum, munkunu nistennew l-kulħat. Mxaħatiħor, jem mamħat? Iħor, tal-axħar? Waqaf kollox orraj, taħjar, ħanaddu mal-lew da' kasinja li Dun Juan qed jitlob tajjeb biex il-programm m'għandu mhux ħafna. Tajjeb, ħan naqdu mal-intenzjonijiet ta' dak li intom ċempiltu f'dal-programm ħankunu nistgħu nitolbu ftit għalikom. Grazzi ħafna. Daħludna dawn it-telefonati. Nitolbu għal-fejqan ta' Giosette minn Birżebbuġa, għax ir-wissieqa tinsab muġuha ħafna. Nitolbu għal-fejqan ta' persuna li għandu problema fil-kilwa. Mara minn Birkirkara, tixtieq li nitolbu għalija għax għandha depression. Nitolbu għal-koppja minn ta' Giorni. Mary Vassallo, tixtieq talb għar-ruħ Rosaria u Joseph Schermbri, miż-Żurrieq. Mara tixtieq titlob għal-oħta, għax b'daqqa waħda ma tistax titkellem, iżjed, peress li kienet waqt, u tixtieq talb għat-tifel ukoll. Mara mill-Ħamrun tixtieq talb għal-ħoha, għax ibati b'depression, u ma jistax jorqod, u talb għalija, għax għaddejja minn żmien diffiċli. Mara mir-Rabat għandha bżonn talb għax tixtieq li l-mulej jurija triq tas-sewwa. Mara minn Ħażabbar tixtieq talb għall-konverżjoni tan-nepotijiet. Persuna li tixtieq li ntolbu għar-ruħ Michela u Annetto de Mek u Gwido de Marco. Persuna mill-Isla tixtieq li nitolbu għall-familja tagħha u għall-familja minn Ħażabbar, speċjalment għall-Meri. Persuna minn ħall-Qormi tixtieq li nitolbu għar-ruħ ir-raġel tagħha li ilu sena mejjet u għar-ruħ it-tifla ta' oħt ir-raġel u għar-ruħ Luċija Falzon. Raġel u ibnu jixtieq li nitolbu għar-ruħ Filippa Katanja li ilha 9 xhur mejta. Nitolbu għal-mara mis-Siġjiewi għax qed tiġi persekwitata u nitolbu għar-ruħhomma u mis-sira. Mara mill-Mosta tixtieq talb għalija għax ser tagħmel xi testijiet biex kollox imur sew. Nirringrazzjakom ħafna. Thank you.
U f'dal momenti fejn sejrin irresqu anke it-talbiet tagħna. It-talba tagħna ta' Rosario. Ninaqdu ħaġa waħda fl-imkien. Għall-intenzjonijiet kollha tagħkom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqades ismek tiġi sa tnatek, ikun li trid int kif is-semgħida fl-art. Aħfrinna d-nubietna bħamma naħfru minnu ħati għalina. Daħħalni xfi t-ġrik, daħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija. Bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost il-nisa. Birek il-frotta ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija Malla, klop għalina mitinbi. Issa u fissija tal-mew, taħna għammi. Jena l-emmen, falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art. U Ġesu Kristu bnu wieħed sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Twilet Marija Veġni bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu. Salbuh mietu dufnu, niżel lill-imbu ma' tielet jum qam imbelewiet tal-ef isma' u l-tien din-naħa tal-emin. Talla l-missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika. Fix-xirka tal-Qaddisin fil-maħfra tan-nubiet, fil-qama mill-nwiet, fil-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla tagħna sma tal-tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina inti omna. Għalik isma' tal-tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadba tiegħek. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Or tal-Ġetsemini u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek, ikun li trid int kif is-semgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Ma ddaħħalnix fit-tiġrib, deħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimli għal-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbit,
سوف السياق غلوريا للمسير وللبن وللسبيتو سانت كم بدو صديم ويبالدين تديم ماريا سانتس مورينا انتي امنا لك اسم التالتانا جسو تولت علينا رتكم بني دمبانا او جسو تيي افرين لدنو بيتنا خارسنا من نار تالينفرن قل جنة لروح كلها سبيتشامين داوك لياندوم زون اهنينا تيك Mi consideravo e contemplavo il mistero del patio. Tu, Signore Tana, Gesù Cristo, che marbutmo colonna, ma ha che ne flagella. Il sirna niente per se me abitit, ad esse smetti di saltare. E con le tretente che per se me di in l'art. Obstata con lui, mattina l'um, affrenna la vita, ma l'altro non lo ha di agli. Se malik Maria, per grazia un lia, mole mia, in bircante posta in nessa, من برك الفروت تاجوفتي يا جسو حديثة مريوم الله اطلق علينا متن بي السوف السيعة الموتانة سلم عليك ماريا بالقراسة مملية المليميك من برك أنت فوسط النساء من برك الفروت تاجوفتي يا جسو حديثة مريوم الله اطلق علينا متن بي السوف السيعة الموتانة سلم عليك ماريا بالقراسة مملية المليميك من برك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبي السوف السيات الموتانا سماريك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبي السوف السيات الموتانا سماريك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين سلم عليك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين سلم عليك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين سلم عليك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين سلم عليك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين سلم عليك ماريا بالغراسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاجوفتي يا جسو أديسا ماريو مالا لبالينا متنبين السوف السيئة الموتانا أمين غلوريا للمسير للبن وللسبيرتو سانتو كيف كم بدو السوديم والقلديم تديم أمين ماريا سانتيس مورينا لينتي يومنا عليك اسم التربتانا جسو تولت علينا رتكون بني دم بحالنا وجسو تيه يفرنا لبيتنا حرسنا من نار تالنفرن قل جنة لربح كوالا سبيشال من داوك للاكتران دوم زون الهنينة تيك Konsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie mlibbes il-kuruna tax-xewk fir-ras qaddisa tiegħu. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum frina nubietna bħalma aħna nafu mill-ħati għalina. Daħanix u tiġri tu saħlisna mid-dinja mlan. Slim għalik Marija, bigrazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Adisa Maria Malla, t-lopalina mid-imbi, issaw fissija tal-mabtan, amen. Slim għalik, Marija, bigrazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Adisa Maria Malla, t-lopalina mid-imbi, issaw fissija tal-mabtan, amen. Slim għalik, Marija, bigrazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa, Umbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Adisa Maria Malla, t-lopalina mid-imbi, issaw fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Adisa Maria Malla, t-lopalina mid-imbi, issaw fissija tal-mawtana, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
بير كان انت في وسط النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالة لبالينا مذنبين اسراف السياد ومرتان عمل سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك بير كان انت في وسط النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالة لبالينا مذنبين اسراف السياد ومرتان عمل سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك بير كان انت في وسط النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا مدنبين السافو السياتة موتانا من سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك بيركا انت فوست النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا مدنبين السافو السياتة موتانا من سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك بيركا انت فوست النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا مذنبين السوف السياتة الموتانا من سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك بيركا انت فوست النساء ومبيرك الفروت تالجوف تيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا مذنبين السوف السياتة الموتانا من جلوريا للمسير للبن وللسبيرتو سانتو يكتم البدو السو ديم يبال ديم تا ديم امين ماريا سانت اسما ورينا لي انت يومنا عليك اسما التالبتانا جسو تويلت علينا دي تكون بنيدن او جسو تيه يخفرنا الضبيتنا حرسنا من نار تالنفين خل جنة لأويه كلا سبيتشال من دو لكتا اللي عندهم زون تالهنينة تيك Considerami contemplavo il rabba mistero dal patia. Tra Signor Tana Gesù Cristo, che ne condannata al meut platia, o muove per salire, in ant Pilatus al Calvario. Messir nariente per smavitit, ad esse smertigis al natic, e con le tritint che per semec di in l'art. Fobs nata con l'io, Matina, affrinna nobitna, palma nachfru il menuhati alin. Dachal nishvitigri, sdehelisna middeni, amen. سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليمية من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليمية من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا اطلب علينا متنبي السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا لبالينا متنبين السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالا لبالينا متنبين السو في السيات الموتانا سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا متنبين السو في السيات الموتانا أمان سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك من بيرك أنت فوسط النساء من بيرك الفروت تاج وفتيك جسو حديثة ماريا ومالت لبالينا متنبين السو في السيات الموتانا أمان غلوريا المسير للبن وللسبيرتو سانتو كيف البدو السو ديم يبقى ديم تديم ماريا سانتيسما ورينا انتي يومنا عليك اسما التالتانا جسو تولت علينا رتكم بني تنبانا او جسو تيه يفرنا نبيتنا عرسنا من نار تالنفرن والجنة لربا كلا سبتشا من داوك لكتار اندوم زون تهنينا تيك خمسو الاخر مستيرون من تاتباتيا من تسينو تاني جسو كريستو ميت فو السليب
wara tlitsija tal-agonija. Nadurawk u ġisu mberku, salibek u n-nawtijek inti bdejt. Sirna li jinti b'smawit, jitqaddis ismek, tiġi sant natek, ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Ħobsna ta' kulli ma tilal, aħfrinna b'bibitna, għamma naħfru l-munuħati għalli. Daħanix u tiġri, bizzaf l-islam it-tenni. Slim għalik, Marija, bi-grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, birek il-frota ġuftijak ġesu. Nadisa Marija, sapalina b'nibri. Issaw fissija tal-tana. Slim għalik, Marija, bi-grazzi mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, birek il-frota ġuftijak ġesu. Adisa Marija, sapalina b'nibri. Issaw fissija tal-tana. Slim għalik, Marija, bi-grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan, birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan, birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan. Birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan, birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan. Birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan, birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tana mentana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan. Birek il-frot tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tal-mewtana. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisan, birek il-frot tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santo. Il-Bidu, s-Sawdejjem, Marija Santissima, urina inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu s-wleta jina rridikum b'nidem pana, u Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, għarisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwek kolla, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn, nina tijak. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewa, ta' matana. Slim għalik l-ekin għajdu għalli xaħna turufnati u li tefa. Li l-ek it-niedu, għan nibku n-nurfu f'dana witta d-muħ. Ejja mela avukata tana, dawalina dawk lajnejn tijek ta' nina. Urina wardana turfnament, ġesu frottin birek tal-ġuf tijek. Oħanina, opija, oħelwa, veġma. Tlopalina għaddi sommalla. Skont il-fema bżonnijiet tal-Papa. Ussena li jinti f'ismawit, jitqaddes ismek, tiġi sant natek. Ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kulli huma tina għalna. Ħafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-munuħati għalina. Taħanix fit-tiġrib biżdeħ l-Islam. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, birek il-frota ġuftijak ġesu. Addisa Marija, klopalina mitilbi, issaw fissija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Liben. U l-Spiritu Santo. Kem il-bidu s-sawdejjem jibqaddejjem tadejjem. Għati jomu mulejjem istriħ tadejjem. Daw tadejjem jittifuq. Jistruħu fislima. San Giuseppe tal Psafja. Klopalina. Fejġni qabel it-twalit. Omala klopalina. Slim għalik, Marija. Bi grazzi mimli għal-mulejjem miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Birek il-frot tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija, omala. Klopalina mitilbi. Issaw fissija tal-mewtana. Vejġni fit-twalit. Omala klopalina. Slim għalik, Marija. Bi grazzi mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frota ġuftijak ġessun. Ħadita Marija Mala, fitlop għalina mtibin, s-sawfi s-sija tal-mutana. Vejġni wara t-walit. Omala, fitlop għalina. Slim għalik Marija, bi grazzjum li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost n-nisa. Imbirek il-frota ġuftijak ġessun. Ħadita Marija Mala, fitlop għalina mtibin. S-sawfi s-sija tal-mutana. Gloria l-Missil li bennu l-Spiritu Santo. Kemmi bidu s-sawdejjem, għal-dejjem, ta-dejjem. Gloria l-Missiru lill-Ben u lill-Spiritu Santo. Kif kemmi bidu s-sawdejjem, għal-dejjem, ta-dejjem. Gloria l-Missiru lill-Ben u lill-Spiritu Santo. Kif kemmi bidu s-sawdejjem, għal-dejjem, ta-dejjem. Amen. Litania tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Om l-Iżjed Safja. Itlob għalina. Om l-Iżjed Nadifa. Itlob għalina. Om Muxebba. Itlob għalina. Om Blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-Aġib. Itlob għalina. Om tal-Parir it-Tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-irf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta' l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Farax tal-Imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana m'nisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfejna nitolbu mulej. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Smana nitolbu mulej. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħen għajina. Nitolbu. U Alla. Tlerit li ma tħabbira tal-Anġlu. Li bentija kisir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbu. Lilna li nistqarru għawm Alla. Nkunu mejuni mit-talb tagħha. L-istess Kristus jina. Għasalna mulej fl-eluq tagħna qed nitolbuk
biex tibgħat l-Ispiritu tiegħek fuqna. Biex narfu s-sinjali ta' żminijiet. Biex narfu dak li jrid Ġesu minna. Kemm importanti l-indiema. Indmu hemmna fil-bxara tajba. F'dan il-momenti mulej Ġesu nixtieq li aħna ngħidulek. Ħudna f'idejk. Użana bħala s-sajjeta tiegħek. Għalhekk qed nitolbu l-Ispirtu qaddis biex jinżel fuqna. Nitolbu ħafna lilek, Marija. Għadna kemm tlabnik bit-talba tiegħek. It-talba tar-Rosario. Inti l-arusa tal-Ispirtu Santu. Idħol għalina. Idħol għal daw l-intenzjonijiet kollha, idħol għal daw kollha li bħalissa qegħdin jarawna. Jaraw il-libnek il-Aziz. Mis-Sier Etern. Qed nitolbuk. F'isem Ġesu, dak li aħna qegħdin naduraw, dak li aħna tkellimna fuqu. Dak li jibgħat is-sajjeda tiegħu biex irriżqulu l-mitibin. Mis-Sier Etern. F'isem Ġesu. Ħudu l-Ispirtu Qaddis. Ħudu l-Ispirtu Qaddis. Ejja Ispirtu Qaddis. Ftħu jdejkom. Min jista' jinżel għalkom tiegħek. Xelqu. Irċievu. Il-qaw. U għos. F'isem Ġesu ta' Nazzaret. Li ben talla l-ħaj mamul bniedem. Ħudu l-Ispirtu Qaddis. Jinżel fuqna. Bimħabba. Biħlewa. B'qawwa. Bigrazzja. Fejn hemm id-dubju ġib il-fidi, fejn hemm il-biża' l-kuraġġ, fejn hemm is-supervja l-umiltà, fejn hemm id-dnub l-indiema, fejn hemm il-firda l-għaqda, fejn hemm l-abbużija tar-ras, il-ħlewa, il-ġentilezza. Fejn hemm il-passjonijiet tal-ġisem flimkien mal-gburija u l-vanità. Is-safa u l-qdusija. Fejn hemm il-komplikazzjonijiet, sempliċità fejn hemm il-qer il-verità. Fejn hemm il-ħażen il-ħelsien. F'isem. Ħudu l-Ispirtu Qaddis jinżel fuqna. Tant għandna bżonnu dan l-Ispirtu f'dan iż-żmien. Xi huwa l-Ispirtu li jagħti l-ħajja. L-Ispirtu li jfakkarna dak kollu li qal Ġesu huwa l-Ispirtu li jgħallimna. F'isem Ġesu. Ħudu l-Ispirtu Qaddis imlina bid-doni tiegħek Ġesu. Li tabat permess tal-Ispirtu. Erf. Fema. Kunsil. Awa, xienza, pietà. U besatal. Ej, Ispirtu Qaddis. Nitolbok. Bil-ħnina kolla. Biex tinżel fuqna. Aħna li qegħdin hawnhekk. Nistidnuk, nixxenqu għalik, inti taf kemm għandna bżonnak.
Kemm għandna bżonn dan l-ispirtu. Tal-ġentilezza, tal-ħlewwa, tal-fidi, tar-rażan, tas-sabar, tal-imħabba. Fisem Ġesu. Ħudu l-ispirtu. Qatis jinżel fuqna. F'tal-momenti. Fi djarna. Fi qlubna. Dik l-imħabba. Qatisha tiegħu. Amen. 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 Mulej kompli jitfa il-barka tiegħu fuqna. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament għal-ħaġib. Ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bl-ħjeda. Dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Li tgħixu s-salta. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, birek li sem imqaddes tiegħu, birek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, birek li sem ta' Ġesu, birka l-qalb imqadsa tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, birek l-Ispirtu Santu Paraglitu, birka kbirhom Alla Marija Santissima, birka l-imqadsa Makulatu Konċizzjoni tagħha. Birek itlu glorjus tagħha fis-sema. Birek li sem ta' Marija Veġni Wom. Birek San Ġuseppe Parus kasismu tagħha. Birek Alla fl-Anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħru mulej intom ġnus kollha. Għax bira jitjubitu magħna. Gloria l-Missier l-Ibenu l-Ispirtu s-Santu. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox. Missier, u l-Iben, u l-Ispirtu s-Santu. Il-lejli tajb il-kulħadd. Kunu mberkin. Bħallum 8 ijiem qed jgħidilna Don Juan
ikun hemm il-maratona għalhekk aħna l-programm nagħmluh ġimgħatej oħra. Bħallhom ġimgħatej għax ikun għaddej bil-maratona. Il-lejli tajjeb il-kulħadd. Lilek ukoll.